Dak li jillumu għal-bini tal-mita f'Santa Venera kien post tal-gvern li ġie rinnovat u mibdul f'uffiċini. Is-sena li għaddiet il-MEPA approvat il-permessi sabiex isir xogħol ta' rinnovar, iżda meta beda x-xogħol ġie deċiż li r-rinnovazzjoni tkun differenti mill-permess oriġinali, tant li l-faċċata tal-bini tal-mita saret mingħajr il-permessi neċessarji. Din ir-rinnovazzjoni tal-faċċata tal-uffiċini tal-mita li qegħdin taraw propju warajja swiet 277,000 euro mingħajr VAT. Aġenzija tal-Gvern li taqa' taħt ir-responsabbiltà tal-Ministru Austin Gatt. Din l-informazzjoni kienet konfermata fil-Parlament b'risposta tal-mistoqsija tad-deputat mexxej Laburista Anġelu Farrugia. Il-mita issa titlob lill-awtorità dwar l-ambjent u l-ippjanar il-MEPA biex tissanzjonalhom il-faċċata li saret bla permess, deċiżjoni li mistennija tittieħed fil-jiem li ġejjin.